L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xirqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnej Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jissaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Nibqgħu bil-wieqfa, nkantaw flimkien il-glorja u t-tifħir. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Glorja u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, l-Ispirtu ħal il-Ġesu fid-deżert biex ix-xitani ġarbu. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl. U fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U resaq it-tentatur qallu, jekk inti bin Alla, ordna li dan il-ġebel isir ħobż. Iżda Ġesu wieġbu, hemm miktub, il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, qiegħdu fuq il-quċċata tat-tempju u qallu, jekk inti bin Alla, inxteħed għal isfel, għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jaħdu ħsiebek li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx ġilek ma' xi ġebla. Qallu Ġesu, hemm miktub ukoll iġġarrabx il-mulej Alla tiegħek. Għal darb'oħra, ix-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu dawn kollha nagħtihom lilek jekk tixteħed tadurani. Imbagħad qallu Ġesu, itlaq xitan għax hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Il-kelma tal-mulej. Tliet evanġelji sinottiċi l-koll jagħtuna l-esperjenza ta' Ġesu fid-deżert f'konfrontazzjoni max-xitan. Iżda fil-waqt li San Mark l-ewwel evanġelista jagħtina rakkont qasir ħafna tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu,
San Mattew u San Luqa jinkludu id-dialogu bejn it-tentatur u Ġesu, dialogu li hu maqsum fi 3 partijiet. Nistgħu ngħidu li San Mattew u San Luqa jaqblu fuq l-ordni tal-ewwel tentazzjoni, jiġifieri it-tentazzjoni tal-ħobs li ssir fid-deżert. Huma iżda ivarjaw fl-ordni tat-tieni u tat-tielet tentazzjoni. Jiġifieri fil-waqt li f'San Mattew it-tieni tentazzjoni hija dik ta' meta x-xitan ħali Ġesu fuq l-ogħla post tat-tempju u talbu jaqbes minn hemm, it-tielet tentazzjoni f'San Mattew hija dik ta' meta x-xitan ħali Ġesu fuq muntanja għolja u rih is-saltniet kollha tad-dinja. F'San Luqa din it-tielet tentazzjoni tiġi t-tieni, jiġifieri dik ta' meta x-xitan ħalli Ġesu fuq l-ogħla post tat-tempju tiġi fl-aħħar. Dan biqbil mat-teoloġija ta' San Luqa fejn it-tempju u Ġerusalemm jieħdu prominenza kbira. San Luqa fil-fatt itemm kull waħda mis-sezzjonijiet ewlenin tal-Evanġelju tiegħu b'xena illi sseħħ propju fil-belt ta' Ġerusalemm. Hekk pereżempju rakkonti ta' twelid u ta' tfulija ta' Ġesu jispiċċaw bis-sejba ta' tfajjel Ġesu fit-Tempju ta' Ġerusalemm fil-kapitlu 2. Filwaqt li l-Evanġelju kollu mbagħad jagħlaq bir-rakkont tad-dixxipli li wara tluħ ta' Ġesu fis-sema marru fit-Tempju biex jitolbu ġewwa Ġerusalemm, kapitlu 24. San Mattew min-naħa l-oħra żamm bħala l-aħħar tentazzjoni dik li tieħu lil Ġesu fuq muntanja għolja. B'dan il-mod, San Mattew li minnu qrajna, żamm ukoll mal-enfasi li jagħti fl-Evanġelju kollu fuq it-tema tal-muntanja bħala post simboliku li minn fuq Ġesu ta' id-diskors tal-muntanja fil-kapitlu 5 sa 7, il-muntanja li fuqha ġie trasfigurat fil-kapitlu 17, il-muntanja li fuqha jagħmel id-diskors fuq l-aħħar jiem, id-diskors eskatoloġiku fil-kapitlu 24-25. L-aħħar xena li biha jagħlaq San Mattew hija wkoll xena li sseħħ fuq muntanja. Meta Kristu l-xoxt jiġbor lid-dixxipli fuq muntanja fil-Galilea u jibgħathom sabiex jgħalmu, jagħmdu u jagħmlu dixxipli mill-ġnus kollha. Ħafna studjużi iżda huma tal-fehma li San Mattew żamm l-ordni oriġinali ta' 3 tentazzjonijiet kif saba, ordni li tqiegħed wara xulxin l-ewwel 2 tentazzjonijiet li jitkellmu direttament fuq l-identità ta' Ġesu bħala liben ta' Alla. Sabiex napprezzaw aktar il-qawwa tal-ġrajja ta' 3 tentazzjonijiet ta' Ġesu, ma nistgħux naraw din il-ġrajja b'mod iżolat jew weħida. Minflok dal-episodju rridu nippruvaw naqrawh f'rabta mal-episodju li nsibu immedjatament qabel, l-episodju tal-Magħmudija ta' Ġesu. Ir-rabta qawwija bejn dawn iż-żewġ episodji toħroġ mill-użu tat-titlu li jingħata lil Ġesu fiż-żewġ episodji, it-titlu ta' Ġesu bħala liben ta' Alla. Fil-Magħmudija il-leħen mis-sema instema' jgħid għal Ġesu dan hu ibni l-Ażiż. Hekk ukoll fit-tentazzjonijiet ix-xitan jittanta lil Ġesu permezz ta' dan l-istess titlu meta jgħidlu jekk inti liben ta' Alla. Biex napprezzaw aktar dak li qed ngħidu, rridu niftakru wkoll li fit-Testament il-Qadim it-titlu ta' iben ta' Alla kien diġà mogħti lill-istess poplu ta' Alla, speċjalment fl-esperjenza li huma għamlu meta mxew fid-deżert wara li ħarġu mill-jasar tal-Eġittu. F'din il-mixja tagħhom fid-deżert lejn l-art imwiegħda, il-poplu ta' Alla jiġi msejjaħ bit-titlu ta' liben ta' Alla u b'dan it-titlu jiġi ttentat. F'din il-prova iżda l-poplu wera li kien iben diżubbidjenti ta' Alla. Min-naħa l-oħra Ġesu issa kien se jiġi ittentat bl-istess tentazzjonijiet li kellu l-poplu fid-deżert.
Il-prova ta' Ġesu bħala liben ta' Alla mela kellha sservi biex turi x'kien hemm tassew f'qalb Ġesu. F'kelma oħra, l-episodju tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu iservi biex juri jekk Ġesu kienx tassew liben u bidjenti ta' Alla l-Missier kif ġie ddikjarat fl-episodju tal-Mamudija. Dan il-punt joħroġ b'aktar qawwa meta niftakru li fit-tweġibiet kollha li Ġesu jagħti lix-Xitan f'daw it-tliet tentazzjonijiet, Ġesu jikkwota mill-ktieb tad-Deuteronomju mill-kapitli 6 sa 8. Kapitli li jiddeskrivu l-esperjenza tal-poplu fid-deżert. Is-silta tat-tentazzjonijiet tibda b'dan il-kliem. Imbagħad l-Ispirtu ħalli Ġesu fid-deżert biex ix-Xitan iġarbu. L-ewwel kelma ta' din is-sentenza imbagħad tote bil-Grik m'għandix taqbżilna. Din il-kelma l-Evanġelista Mattew donnu jrid joħodna lura għal dak li rrakkonta sissa, jiġifieri it-twelid tal-Messija u l-Mamudija tiegħu. Il-Missier ried li jibnu jieħu s-sura tagħna l-bnedmin fil-ġisem tagħna u issa l-Ispirtu ta' Alla ried li jieħu lil dan l-istess iben fid-deżert sabiex hemmhekk jagħmel l-esperjenza tal-agunija li aktar tard kellu jerġa' jġarrab fuq is-salib blajta Alla tiegħi li xtlaqtni. Rridu nżommu f'moħħna li San Mattew jenfasizza fl-ewwel vers ta' dan ir-rakkont li kien l-Ispirtu li ħa lil Ġesu fid-deżert. Anzi, t-test Grik jgħid li Ġesu mar fid-deżert immexxi taħt l-Ispirtu, hupotopneumatos bil-Grik. Dan ifisser li l-Evanġelista rid jurina li din l-esperjenza ta' Ġesu fid-deżert ma kienitx deċiżjoni personali ta' Ġesu, imma dan kien parti mill-pjan divin għalih. Hekk ukoll it-tentazzjonijiet li minnhom kien ser jgħaddi Ġesu, dawn ma jsaħħux b'kombinazzjoni, imma dawn ukoll kienu parti mill-ubidjenza li minnha kellu jgħaddi l-iben ta' Alla lejn Alla Missieru. Il-post fejn l-Ispirtu jieħu li Ġesu huwa propju d-deżert, xenarju tipikament bibliku li joffri żewġ soluzzjonijiet diametrikament opposti għal bżonnijiet tal-bniedem. Fid-deżert Ġesu seta' jċedi għall-attitudni ta' dak li seta' joffri x-Xitan, attitudni irrappreżentata fit-tentazzjoni tal-ħobs, fit-tentazzjoni tal-qawwa tal-awtorità u fit-tentazzjoni tal-ġid tal-art. Inkella fid-deżert Ġesu seta' jċedi u jistrieħ fuq il-providenza u l-ħniena ta' Alla kif fil-fatt għażel li jagħmel. Wara referenza l-Ispirtu li ħal Ġesu fid-deżert, l-Evanġelista San Mattew jagħtina raġuni l-għala l-Ispirtu jagħmel dan meta naqraw biex ix-Xitan iġarbu. Il-kelma Xitan fit-test Grik hawnhekk hija l-kelma diabolos li titraduċi l-kelma ludija Satana li tfisser l-akkużatur. San Mattew juża diversi titli għax-Xitan bħal Satana, Belzebul, il-prinċep tax-xjaten li huma sinonimi għal figura ta' dak li rappreżenta l-qawwa tal-ħażen ippersonifikata, imsejħa wkoll Beljar u Azazel bismiet oħra fil-Ġudajiżmu bikri. Fit-Testament il-Qadim Satana, l-akkużatur, kien meqjus bħala membru tal-qorti tas-sema. Dak li kien jakkuża lil maħbubin ta' Alla quddiem Alla l-imħallef suprem tas-sema. Satana kien jagħmel dan billi jipprova lil daw il-persuni u jgħaddihom il-prova bħalma għamel ma' twajjeb Ġobb. Fil-bidu mela tat-tradizzjoni ludija, l-istampa ta' Satana kienet ta' xi ħadd li hu sottomess għal Alla u li kellu jwieġeb għal Alla. Fil-fatt ħafna drabi fl-Iskrittura huwa l-imbirek stess l-awtur
li jipprova li jittenta lin-numru ta' persuni bħal fil-każ ta' Abram li Alla pruvaħ meta talbu sabiex jissagrifika lill-ibnu Iżak. Imma meta ngħidu li Alla kien jittanta hawnhekk maħniex nifhmu li Alla kien iġġarrab il xi ħadd sabiex iwaqqgħu fid-dnub bħalma jipprova jagħmel ix-xitan. Minflok Alla jipprova lil xi ħadd sempliċiment biex jara x'hemm fil-qalb ta' din il-persuna li kienet intrabtet miegħu. Fl-iżvilupp imbagħad ta' ħsieb apokalittiku fil-perjodu intertestamentali, Satana isir l-isem propju tax-xitan bħala dak l-anġlu li rribella kontra Alla u li baqa' jirreżisti għar-rieda ta' Alla f'kull żmien billi prova jwaqqa' persuni fid-dnub u jwarrabhom mit-triq tas-sewwa. Hekk jipprova jagħmel imqar ma' Ġesu f'dan l-episodju li fih it-tentatur jittanta l-Ġesu għal 3 darbiet wara xulxin. Għalkemm dan huwa episodju pjuttost qasir u li fl-aħħar tiegħu naqraw li Ġesu jeleb lix-xitan, madankollu San Mattew jurina li l-ġlieda tax-xitan ma' Ġesu ma waqfitx hemm. Minflok din hija ġlieda li titkompla matul in-narrattiva tal-Evanġelju kollu. F'din il-ġlieda Ġesu ser ikun qed jirrappreżenta s-saltna ta' Alla, filwaqt li Satana ser ikun qed jirrappreżenta s-saltna ta' din id-dinja. Din l-istorja li naqraw fl-Evanġelju ta' San Mattew fejn il-persuna ta' Alla tibqa' persuna moħbija bħalma tibqa' moħbija il-persuna tax-xitan li jidher hawnhekk biss bħala karattru fl-istorja imma mbagħad jinħeba wara tant karattri oħra, speċjalment il-karattru tal-mexxejja reliġjużi Lut li jieħduha bl-aħrax kontra Ġesu. Fil-fatt il-kelma tittanta peirazo bil-Grik fl-Evanġelju ma tintużax biss għax-xitan f'dan l-Evanġelju. Imma San Mattew jużaw ukoll bosta drabi oħra għal mexxejja reliġjużi Lut li kemm il-darba resqu lejn Ġesu biex jittentawh, jew aħjar biex jippruvaw iġarbuh bil-mistoqsijiet u l-emil tagħhom. Din il-prova ta' Ġesu min-naħa tal-kapit reliġjuż Lut tkompli sal-punt tal-mewt ta' Ġesu. Meta fuq is-salib li Ġesu jippruvaw iġarbuh bl-istess formulazzjoni li biha jipprova jġarbu x-xitan meta jgħidulu jekk inti li ben ta' Alla salva lilek innifsek u inżel minn fuq is-salib. U b'dan f'moħħna li jridu nippruvaw nibdew naqraw il-kontenut ta' 3 tentazzjonijiet ta' Ġesu kif inkompli naraw fit-tieni parti tal-lezzjon.
Nqumu bil-wieqfa u nkantaw fl-imkien l-in numru 32 ħenna lina. Naddu issa l-fażi tal-meditazzju f'din il-lezzjon. Wara l-vers introduttorju li bih l-Evanġelista San Mattew jinformana li l-Ispirtu ħal Ġesu fid-deżert biex iġarbu, naqraw l-ewwel sitwazzjoni li safruha fiha Ġesu. Hekk naqraw fil-vers 2. U Ġesu baqa' sajjem għal 40 jum u 40 lejl u fl-aħħar ħadu l-ġuħ. Il-formularju 40 jum u 40 lejl ifakkarna fiż-żewġ figuri xhieda ta' trasfigurazzjoni. Mosè li qabel ma rċieva l-10 kmandamenti baqa' 40 jum u 40 lejl bla ma jiekol u bla ma xorob, u l-profeta Elija li fil-mixja tiegħu lejn il-muntanja ta' Alla l-Ħoreb baqa' 40 jum u 40 lejl bla ma kil xejn. Il-numru 40 ifakkarna wkoll fl-istorja tal-poplu Ludi li da mhux 40 jum iżda 40 sena miexi fid-deżert wara li ħareġ mill-Eġittu. Ġesu issa qed jiġi ppreżentat lilna bħala Iżrael il-ġdid li ben ta' Alla li wkoll kellu jgħaddi fl-Eġittu meta kien għadu żgħir u li issa bħal poplu ta' Iżrael kien jinsab ukoll fid-deżert. San Mattew jgħidilna li wara 40 jum u 40 lejl sajjem Ġesu fl-aħħar ħadu l-ġuħ. U hawnhekk fejn jidħol it-tentatur mingħajr ma l-Evanġelista jagħtina xi deskrizzjoni fiżika tiegħu. Naqraw u resaq it-tentatur u qallu jekk inti li ben ta' Alla ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Mela wara 40 jum sajjem l-umanità ta' Ġesu toħroġ b'qawwa kbira permezz tal-bżonn ewlieni tal-bniedem, il-bżonn li l-bniedem jiekol, bżonn li jfakkarna f'dak li ħassu wkoll il-poplu ta' Alla fid-deżert meta qabdu l-ġuħ u l-mulej provdilu il-manna mis-sema. Ix-xitan juża l-istess strateġija li kien uża ma' Eva kif naqraw fil-ktieb tal-Ġenesi, meta l-Eva offrila biex tiekol mill-frott tas-siġra tal-ħajja.
L-ikel jew li tiekol mela huwa l-ewwel arma tal-attakk tax-xitan fil-Bibja. Għaliex l-ikel ifakkarna li aħna persuni dipendenti. Ix-xitan jibda l-konverzazzjoni tiegħu ma' Ġesu bħalma għamel ukoll ma' Eva b'rimarka li tidher innoċenti ħafna. Iżda li fil-fatt hija rimarka maħsuba sabiex tqajjem dubju. Lil-Eva kien qalilha tassew li Alla qalilkom ma tiklux mis-siġar kollha tal-ġnien. Filwaqt li Ġesu qallu jekk inti li ben ta' Alla ordna li dan il-ġebel isir ħobs. Ejjew ninnutaw kif tibda il-formulazzjoni tal-ewwel tentazzjoni tax-xitan jekk inti li ben ta' Alla, dik il-kelma jekk. Hawnhekk mhux bil-fors qed tintuża biex ix-xitan jitfa' f'dubju l-fatt li Ġesu kienx li ben ta' Alla jew le. Imma l-użu tal-kelma jekk inti li ben ta' Alla, hawnhekk tista' tfisser la darba, bl-Ingliż ngħidu since. F'dan il-każ allura x-xitan kien qed jafferma l-identità ta' Ġesu bħala li ben ta' Alla u b'dan il-mod kien se jipprova jittentah billi jfakru fil-qawwa li Ġesu bħala li ben ta' Alla għandu u li tista' twasslu sabiex ma jbatix il-ġuħ. Madankollu xitan ifakkar lil Ġesu li huwa kellu jqawwa li jbiddel il-ġebel f'ħobs. Fiex mela tikkonsisti l-ewwel tentazzjoni tax-xitan għal Ġesu? Xitan kien qed jgħid il-Ġesu li la darba Ġesu huwa s-Salvatur ta' Iżrael huwa kellu jagħmel dak li Alla kien għamel ma' Iżrael fid-deżert, jiġifieri li jipprovdi l-ikel. Ġesu li aktar tard kellu jipprovdi ikel għal eluf ta' persuni permezz tal-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, seta' faċilment ibiddel il-ġebel f'ħobs. Ma fil-fatti Ġesu jirrifjuta li jagħmel dan. Billi jkwota mill-ktieb tad-Deuteronomju fil-kapitlu 8 vers 3 fejn insibu l-istorja ta' kif Alla kien ipprovda l-manna mis-sema wara li l-poplu gerger kontrih. F'kelma oħra x-xitan ma kienx qed jitfa' f'dubju jekk Ġesu kienx li ben ta' Alla jew le. Imma bil-kelma bl-użu tal-kelma jekk inti li ben ta' Alla, ix-xitan kien qed jittanta lil Ġesu fuq xi tfisser tkun li ben ta' Alla. Min-naħa tiegħu Ġesu juri li hu ma kienx xi magician, kif naqraw ukoll aktar tard fl-Evanġelju, meta l-edewwa ta' Ġesu jakkużawh li dak li kien qed jagħmel kien qed jagħmlu bil-qawwa ta' Belzebul. Bħal xi figuri tat-Testament il-Qadim fil-fatt Ġesu kellu jitma' l-poplu bil-ġuħ permezz tal-miraklu li bih huwa kattar il-ħobs. Ġesu seta' juża din l-istess qawwa li kellu sabiex jitma' wkoll lilu nnifsu f'din is-sitwazzjoni ta' ġuħ li sabruhu fiha fid-deżert. Imma Ġesu insista max-xitan li huwa kellu jistenna lil mulej Alla nnifsu sabiex jintervjeni għalih. Ġesu kien jaf li Alla bħala missier twajjeb kien se jagħtih il-ħobs u mhux ġebel kif fil-fatt jiġri fit-tmiem ta' dan l-episodju. U għalhekk li Ġesu jirribatixxi lix-xitan billi juża dik li San Pawlu sejħilha ix-xabla tal-Ispirtu, l-Iskrittura, meta lix-xitan jikkutalu mill-ktieb tad-Deuteronomju. Hemm miktub li l-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix iżda b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. L-isfond ta' din il-kwotazzjoni biblika huwa l-ġuħ li l-poplu ta' Iżrael bata fid-deżert. Xi ħaġa li kienet bżonn juża sabiex dan il-poplu jitgħallem jisriħ aktar fuq Alla. Xitan ma jaqtax qalbu għat-tieni darba jmur jittanta lil Ġesu hekk naqraw fil-versi 5 sa 6. Imbagħad ix-xitan ħadu miegħu fil-belt imqazza, għedu fuq il-quċċata tat-tempju qallu jekk inti bin Alla inxteħet għall-isfel għax hemm miktub li l-anġli tiegħu jordnalhom jieħdu ħsiebek u li fuq idejhom jerfgħuk ħalli ma taħbadx riġlek ma' xi ġebla.
Dak li rridu ninnutaw issa huwa li matul daw it-tentazzjonijiet, ix-xitan seta' jċaqlaq lill-liben ta' Alla fiżikament billi jieħdu minn post tal-ieħor. Minkejja li x-xitan seta' jagħmel dan l-ispostamenti fiżiċi ma' Ġesu, fil-fatt li Ġesu liben ta' Alla, ix-xitan ma jirnexxilux iċaqalqu spiritwalment. Ix-xitan hawnhekk issa jidher donnu xi pellegrin li mid-deżert jieħu lil Ġesu fil-belt il-qaddisa Ġerusalemm. Ġesu għadu bil-ġuħ u issa x-xitan jieħu l-Ġesu fid-dar ta' Alla f'territorju qaddis. X'inhi l-ironija li tinħoloq hawnhekk? Fit-Testament il-Qadim naqraw li l-glorja ta' Alla kienet tinżel tistrieħ fuq it-tempju jew it-tinda tal-preżenza ta' Alla. Issa f'Ġesu li hu l-istess glorja ta' Alla l-Missier, din l-istess glorja ta' Alla kienet tinsab mill-ġdid fuq l-ogħla post tat-tempju. Imma din id-darba din il-glorja kienet glorja moħbija fl-umanità ta' Ġesu li huwa liben il-maħbub tal-Missier. Ġesu fil-fatt kellu jerġa' jmur fit-tempju sabiex ingħadda fit-tempju. Dan ma jagħmlux iżda b'mod sensazzjonali kif xtaq minnu x-xitan f'dan il-punt. Iżda bl-aktar mod umli, rikef fuq ħmar. Ix-xitan min-naħa tiegħu rid li Ġesu jieħu ħakma fuq it-tempju f'forza biex juri lil kulħadd l-identità tiegħu b'mod spettakulari. Jekk inti liben ta' Alla, hekk fil-fatt jerġa' jgħid ix-xitan lil Ġesu għat-tieni darba. U din hija l-essenza tat-tentazzjonijiet ta' Ġesu. Għalkemm ma jissemmewx in-nies preżenti bħala spettaturi waqt din it-tieni tentazzjoni, il-prova li x-xitan irid jgħaddi minnha lil Ġesu hawnhekk kienet tikkonsisti filli jagħmel turija jew manifestazzjoni sensazzjonali bħala liben ta' Alla. Ix-xitan kien qed joffri lil Ġesu ir-rwol erojku li jieħu ħajtu f'idejh, li jkollu kontroll fuq id-destin tiegħu u jagħmel xi ħaġa li għalija Alla l-Missier ma jkunx jista' jgħidlu le. F'kelm oħra x-xitan rid li Ġesu japprofitta ruħu mis-seta tiegħu bħala liben ta' Alla għal gwadan ta' Ġesu stess. Ġesu jirrifjuta li jagħmel dan. Ġesu rid juri li hu ma ridx jagħmel dak li rid hu, iżda biss dak li rid Alla lih. U għalhekk li għat-tieni darba Ġesu jwieġeb lix-xitan billi jerġa' jikkwota mill-Iskrittura. Interessanti li nnutaw hawnhekk li din id-darba kemm ix-xitan kif ukoll Ġesu jikkwutaw l-Iskrittura biex jippruvaw jikkonvinċu lil xulxin. Hekk turi l-espressjoni meta Ġesu jgħid lix-xitan hemm miktub ukoll. Ġesu hawnhekk ma kienx qed jiddiskuti l-validità tal-kliem tas-Salm 91 li minnu jikkwota x-xitan. Minflok Ġesu kien qed iwarrab l-użu ta' din il-kwotazzjoni mill-Bibja kif użata hawnhekk mix-xitan sabiex jipprova jġiegħel lil Ġesu japprofetta ruħu mill-qawwiet li kellu bħala liben ta' Alla. Ġesu għalhekk wieġeb lix-xitan billi jikkwutalu mill-ktieb tad-Deuteronomju din id-darba mill-kapitlu 6 vers 16. Qallu Ġesu hemm miktub ukoll iġġarrafx lill-mulej Alla tiegħek. Kieku Ġesu kellu jobdi lix-xitan f'dak il-waqt. Ġesu fil-fatt kien se jasal biex iġġarraf lill-mulej Alla bħalma kienu pruvaw jagħmlu l-poplu ta' Iżrael fid-deżert, meta f'Massa u f'Meriba talbu għal miraklu tal-ilma, fil-waqt li ddubitaw kemm il-mulej kien tassew magħhom jew le. Mela fil-waqt li l-poplu ta' Alla affronta l-problema tal-għaġġ u tal-ilma fid-deżert b'mod irrazzjonali, Ġesu jażel it-triq tal-fidi b'tama kbira fil-qawwa tal-kelma ta' Alla. Il-bniedem li jemmen jaf li Alla dejjem jisar fuqu sakemm jgħinu. Dan iġibna t-tielet tentazzjoni, naqraw hekk fil-versi 8 u 9.
Għal darba oħra x-xitan ħadu miegħu fuq muntanja għolja ħafna u rieħ is-saltniet kollha tad-dinja u l-glorja tagħhom u qallu dawn kollha nagħtihom lilek jekk tinxteħed tadurani. Hemm progress fit-tentazzjonijiet tax-xitan lil Ġesu. L-ewwel it-tentatur naqraw dan il-verb paralambanej bil-Grik ħa lil Ġesu miegħu fid-deżert, imbagħad ħadu f'postoli fit-Tempju ta' Ġerusalemm, issa x-xitan kien qed jieħu lil Ġesu fuq muntanja għolja biex minn hemm jurih panorama tad-dinja kollha. It-tentazzjoni li x-xitan joffri lil Ġesu hawnhekk hija li Ġesu jsaltan fuq is-saltniet kollha tad-dinja. Xitan mela jipprova hawnhekk jippreżenta lilu nnifsu bi pretensjoni li huwa kien is-sit jew il-padrun ta' kollox bħalli kieku d-dinja kienet tiegħu. Minkejja dan iżda jibqa' l-fatt li huwa Alla u mhux ix-xitan li għandu l-awtorità fuq kull ħakma u fuq kull seta'. Xitan jipprova jikseb mingħand liben ta' Alla qatt ġest ta' adorazzjoni. U Ġesu issa jwaqqa l-maskla minn fuq wiċċ ix-xitan u għall-ewwel darba Ġesu mal-kliem tal-Iskrittura iżżid il-kelmiet tiegħu b'awtorità, anzi bi kmand, itlaq ja xitan. Żewġ kelmiet biss jiffurmaw bil-Grik dan il-vers, itlaq ja xitan. Għall-ewwel darba Ġesu isejjaħ lix-xitan bl-isem propju tiegħu. Xitan jiġifieri għadu, isem li kif rajna huwa meħud mit-tradizzjoni ludija sabiex jirreferi għal qawwa ta' dlamijiet. Dan il-mod San Mattew iġib fit-tmiem it-tliet ismijiet li bihom jirreferi għal ħażin f'din is-silta. L-ewwel Diabolos, xitan, it-tieni it-tentatur, ħopejrazon bil-Grik, it-tielet Satanas, avversarju, l-għadu. Ġesu jwieġeb li x-xitan billi mill-ġdid jerġa' jikkwota mill-Iskrittura għax hemm miktub li l-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Fit-tweġiba ta' Ġesu li x-xitan meħuda wkoll mill-ktieb tad-Deuteronomju fil-kapitlu 6 vers 13, Ġesu hawnhekk ifakkarna fl-episodju meta l-poplu ta' Alla fid-deżert niżel jadura l-oġol tad-deb. Ġesu hawnhekk juża żewġ kelmiet qawwija. Latreja li tinżel għall-kubtejk u proskunesis li tadura hija azzjoni li huma azzjoni riservati għal Alla biss. Fil-fatt il-kelma biss mono bil-Grik tissemma darbtejn fit-tweġibiet ta' Ġesu lix-xitan. L-ewwel meta Ġesu jitkellem fuq il-ħobs jgħid il-bniedem mhux bil-ħobs biss jgħix. It-tieni hawnhekk meta Ġesu jgħid li l-mulej Alla tiegħek għandek tadura u lilu biss taqdi. Ġesu mela mhux biss kien iqim lil Alla, imma Ġesu kien iqim ukoll il-kelma ta' Alla. Xitan jipprova jittenta lil Ġesu b'kelma li tintuża bosta drabi fl-episodju sabiħ tal-Maġi li marru sabiex iqimu lil dak li twilet sultan tal-Lut, kelma li nerġgħu insibuha fl-aħħar tal-Evanġelju ta' San Mattew fid-dera ta' Kristu l-xox lid-dixxipli meta dawn kif rawh niżlu jadurawh. Il-qima hija azzjoni riservata għal Alla biss li jissader f'ibnu Ġesu u allura mhix azzjoni li għandha tingħata lix-xitan u s-saltna tiegħu. Is-silta tispiċċa permezz ta' din in-nota qasira fil-vers 11. Imbagħad ix-xitan ħallih u minnu fih ġew xi anġli u kienu jaqduh. Fit-test Grik dan il-vers huwa magħmul minn 11 il-kelma biss. Xi traduzzjonijiet ludin jitkellmu fuq lejra tax-xitan għall-anġli li kienu jippreparaw ikel lill-Adam. Hekk issa l-anġli jagħmlu ma' Ġesu li kien għadu bil-ġuħ imqar f'dan il-mument. Bħalma l-anġlu kien tema lil Elija fil-mixja tiegħu fid-deżert,
Kissa l-anġli jagħmlu ma' Ġesu u b'dan il-mod l-anġli kienu qed iwettqu r-rwol tagħhom li jipproteġu lill-liben ta' Alla kif imwiegħed fis-Salm 91 ikkwotat mix-Xitan stess fit-tieni tentazzjoni. Fil-fatt l-użu tal-verb kienu jaqduh diakonej bil-Grik użat għall-azzjoni tal-anġli huwa verb użat fl-imperfett, forma grammatikali li turi mhux azzjoni ta' darba imma azzjoni twila kontinwa fil-passat. Mela l-anġli mhux darba qdew il-Ġesu, imma l-Evanġelista jagħtina l-impressjoni li għal tul ta' żmien l-anġli baqgħu jaqdu lil Ġesu. Meta Ġesu liben ubbidjenti tal-missier qiegħed l-ewwel is-saltna ta' Alla kif fil-fatt tagħmel f'dawn it-tliet tentazzjonijiet, Ġesu kien tassew qed isir eżempju tat-talim tiegħu stess. Meta kif naqraw fil-kapitlu 6 ta' San Mattew, Ġesu jgħidilna fittxu mela l-ewwel is-saltna u l-ġustizzja ta' Alla u dan kollu jingħatalkom ukoll. Dan jgħinna nitlu issa għal parti prattika tal-lekzju wara ħin ta' skiet. Inqumu bil-wieqfa u nkantaw flimkien l-innu numru 190, Mulej ħnien aħna nitolbuk. Fil-waqt li nollu qlubna isbana
Wieħed jiddubita jekk din is-silta ta' San Mattew l-Evanġelista rrid ifakkarna permezz tagħha fit-talba li għallimna Ġesu, talba tal-missierna, it-talba tal-iben li fiha Ġesu jitlob għal protezzjoni waqt it-tentazzjoni, jitlob għal ħobżna ta' kuljum u jitlob sabiex tiġi s-saltna ta' Alla. Huma 3 petizzjonijiet li jseħħu propju f'daw it-3 episodji tat-tentazzjonijiet. Bil-botta u risposta bejn Ġesu u x-Xitan, Ġesu juri li mhuwiex biżżejjed li nkunu nafu l-Iskrittura. Huwa bżonjus li nkunu nafu ninterpretawha tajjeb u mhux kif jogħġob lilna, iżda ninterpretawha fid-daw ta' dak li jitlob minna Ġesu u allura kif tallimilna l-Knisja. Il-Papa Franġisku jallimna u jirrepeti kemm il-darba sabiex waqt it-tentazzjoni, waqt il-mument tat-tentazzjoni ma nippruvawx nidħlu fi dialogu max-Xitan. Minflok fil-ħin tat-tentazzjoni rridu nitalmu kif insibu kien fil-qawwa tal-kelma ta' Alla bħalma għamel Ġesu fil-waqt li nitolbu aktar. Joqgħod ħafna lek il-parir li nsibu wkoll fl-ittra lil Lut meta l-awtur jgħidilna fil-kapitlu 12 aħsbu fih u li qat l-oppożizzjoni kbira min-naħa tal-midinbin biex ma tejjewx u ma taqtawx qalbkom. Sa issa fil-ġlida tagħkom kontra dnub qatt ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu sabiex ixxerdu demkom. Li taħseb Ġesu fil-prova hija azzjoni li tgħinna sabiex ma nejjewx u ma naqtawx qalbna. Anke jekk mod ironiku fil-ġlida tagħna kontra l-ħażin għadna ma wasalniex biex inxerdu demna kif tgħidilna din is-silta. Ma ninsewx li fit-taqbida tagħna max-Xitan aħna nkunu qed neħduha ma' xi ħadd b'saħħtu. Ġesu stess jiddeskrivi lix-Xitan bħala raġel b'saħħtu li biex tidħol tisraqlu daru l-ewwel trid torbtu, inkella ma jħallikx tagħmel dan. Jekk mela x-Xitan huwa raġel b'saħħtu, Ġesu wera li kien aktar b'saħħtu, għaliex Ġesu rabat ix-Xitan għalina. Kif qed nibdew dan iż-żmien tar-Randan din is-silta hija tassew ta' barka lina. Permezz tagħha rridu nippruvaw nerġgħu inħarsu lejn ħajjitna, lejn il-mumenti ta' djufijiet fil-ħajja tagħna fejn mhux qed jirnexxina, fejn qed naqgħu, fejn l-aktar qed imbagħtu meta niġu wiċċ imwiċċ mal-qawwa tal-ħażen. San Pawli fakkarna fuq dan meta jitkellem fuq l-esperjenza donna personali tiegħu fil-ġlida kontra dnub fl-Ittra Rumani fil-kapitlu 7 jgħidilna ir-rieda tajba qiegħda hemmhekk imma li nagħmel it-tajjeb mhuwiex hemm, m'iniex nagħmel it-tajjeb li rrid imma qiegħed nagħmel il-ħażin li ma rridx. L-ewwel tentazzjoni, tentazzjoni tal-ħobż tfakkarna fit-tentazzjoni tal-immedjezza li nkunu rridu kollox ta' malajr imqar ma' Alla. Hija tentazzjoni li tfakkarna kemm aħna kapaċi ingergru saħansitra kontra Alla l-imbirek kif għamel il-poplu fid-deżert. Hija tentazzjoni li tikxef verament xemm fil-qalb tagħna kemm aħna wkoll drabi iddubitajna mill-imħabba kbira ta' Alla lejna f'ċirkustanzi fejn kien jonqosna xi ħaġa. Fil-waqt li l-ewwel tentazzjoni għandha r-riħa ta' xi forn tal-ħobż, it-tieni tentazzjoni għandha l-aroma ta' liturġija ortodossa. Fil-waqt li fl-ewwel tentazzjoni x-Xitan ipprova jasal għand Ġesu fl-aktar punt debboli tiegħu il-ġuħ, ix-Xitan fit-tieni tentazzjoni jipprova jirbaħ il-Ġesu fl-aktar parti b'saħħitha tal-ħajja tiegħu, il-fidi ta' Ġesu fil-kelma ta' Alla. Għax hekk ix-Xitan ma jistax jagħmilna karnali aktarx li jista' jagħmilna fanatiċi. Ix-Xitan mela ma jaħdimx biss fid-deżert, imma x-Xitan jaħdem ukoll fit-tempju, jiġifieri fl-aktar postijiet qaddisa. Postijiet għoljin fit-tempju fejn ix-Xitan ħamijaw il-Ġesu huma postijiet ta' tentazzjoni.
Papa Franġisku kontinwament ifakkarna f'dan bi kliem ibes. Dan iseħħ meta anki fil-pastorali tagħna kollox jibda jdur magħna flok miegħu. Meta ċ-ċentru nsiru aħna ma jibqax hu. Meta nippruvaw nkunu spettakulari, nkunu qegħdin inċedu għat-tentazzjoni li Ġesu irreżista b'qawwa kbira liha. Għaliex Ġesu rid li ħajtu tibqa' intonata mal-loġika tal-inkarnazzjoni, mal-loġika tal-umiltà. It-tielet tentazzjoni hija t-tentazzjoni tal-idoli. Meta x-xitan jipprova jagħmilna bix-xejxi tiegħu u meta bħal poplu fid-deżert ninsew lill-Alla l-ħaj u niġġennu wara oġol tad-debb. Kemm idoli kapaċi noħolqu fil-ħajja tagħna u dan għaliex bħal poplu ta' Alla fid-deżert ninsew dak li Alla għamel magħna, kemm kien twajjeb magħna, kemm wera ruħu magħna setan quddiem il-farawn ta' ħajjitna. Mhux tab xejn li fi 3 kwotazzjonijiet mill-Iskrittura li juża Ġesu, kwotazzjonijiet mid-Deuteronomju kapitlu 6 sa 8, nerġgħu nisimgħu jidwi l-kliem ta' Mosè meta l-poplu li kien wasal fl-aħħar tal-mixja tiegħu fid-deżert ikellimhom fuq il-patt li Alla kien għamel magħhom. Mosè qiegħed is-sisien ta' relazzjoni ma' Alla meta telaq mill-premessa tal-imħabba kbira ta' Alla lejn il-poplu kif naqraw lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. Il-mulej għażilkom għaliex ħabkom. Minn hemm iridu nitilqu aħna wkoll. Mill-fatt li l-mulej għażilna għaliex iħobbna. Hija biss din il-konvinzjoni li tista' tgħinna nibqgħu ngħidu le għal dak li jitlob minna x-xitan. Hekk ħalli nerġgħu nisimgħu il-parir li jagħtina l-Apostlu San Pawl fl-ewwel ittra l-Korintin fil-kapitlu 10 vers 12. Min jidirlu li hu wieqaf joqgħod attent li ma jaqax. Nagħlqu bil-kliem tal-ittra lil Titu fil-kapitlu 2. Għaddera il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha, trawwimna nwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u tjiba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-Kbir Alla u Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-emil it-tajjeb. Inqumu bil-wifqa issa ħalli flimkien inresqu it-talb tagħna. Ġesu talab għal 40 jum u 40 lejl fil-waqt li ġie tentat. Ejjew ukoll anki aħna nagħmlu użu mit-talb li hu arma qawwija kontra t-tentazzjoni. U npoġġulu it-talbiet tagħna. Kull min jixtieq jagħmel talba, aħna nirrispondu isma'na nitolbuk mulej. Nitolbu għalli waqt tentazzjonijiet li jkollna fil-ħajja tagħna nirrikorru dejjem għall-kelma ta' Alla li fiha nsibu l-qawwa kontra kull tfixkil. Nitolbu. Isma'na nitolbu mulej. Isma'na nitolbu mulej. Isma'na nitolbu mulej. Isma'na nitolbu mulej.
Ejjew niġbru t-talbiet li għandna f'qalbna u t-talbiet li għamilna. Fit-talba li għallimna Ġesu stess għal-qdusija u għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Obża ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna, ma naħfru l-minuħati għalina, għaddaħħalniex fit-tiġrib, żdemm nisna minn kull deni. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Immorru fil-paċi ta' Kristu. Alla ħarinnu nkantaw fl-imkien l-numru 132, 132, o mulej natuk kull ġieħ. Jixtieq in-noti ta' din l-lezzjo jista' jibgħat email lil Father Martin fuq l-email tiegħu marmik l-ewwel 33 ta' isem u l-ewwel 33 tal-kuljum marmik@onvol.net. Grazzi.